Bħalissa, il-fuq minn 1200 anzjan għandhom carer tuħsibhom id-dar. Kull sena jidher li qed ikun hemm żieda ta' madwar 300 anzjan u anzjana li jidħlu fl-iskema tal-care at home. Bis-saħħa ta' din l-iskema, aktar anzjani qegħdin jibqgħu jgħixu fil-komunità. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġużgalja ħabbar żieda ta' €500 fis-sussidju ta' din l-iskema illi se jitla minn €8,000 għal €8,500 fis-sena. F'dan il-każ ukoll irid japplikaw ukoll anke irid ikun hemm rapport ta' tabib, ġifieri għalkemm eliġibbli għal persuni l fuq minn 60 sena, mhux kull persuna hija eliġibbli għax inti hemm ċertu skrutinju partikolari li jsir minn nies professjonisti li hemm fih dan il-kura l-anzjanità attiva u kura fil-komunità. Ovvjament xejn naraw li mbagħad l-eliġibilità u mbagħad nibdew għaddejjin bil-proċess. B'din l-iskema, il-persuna anzjana li tkun qiegħda tingħata l-għajnuna tħallas direttament lil carer tagħha illi l-prezz ivarja skont il-ħin u l-kundizzjonijiet. Wara kull xahar tirċievi s-sussidju fil-kont bankarju tagħha. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija l-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità, Renzo Di Gabriele, qal li bekk il-persuna anzjana jkollha ammont dieħel kull xahar li jista' jkun ta' aktar għajnuna minn darba f'sena. Il-carer m'għandix għalfejn tkun living carer, ġifieri li tgħix miegħek, imma tista' tkun ukoll għal ċertu ammont ta' sigħat li tiġi tgħinek darba darbtej il-ġimgħa kollha għal ftit sigħat, ġifieri mhux marbuta ma' li l-carer tgħix miegħek u anke sija carers Maltin u sija carers barranin. Kif ukoll il-fatt li meta inti qed titkellem imbagħad fuq xi ħadd li hu inqas minn 40 siegħa, ġifieri l-carer tiġi inqas minn 40 siegħa, inti toħodhom prorata. Qalu li din l-inizjattiva turi l-impenn tal-Gvern sabiex isaħħaħ is-servizzi li jgħinu lill-anzjani jgħixu ħajja indipendenti fil-komunità tagħhom u l-familjarità ta' djarhom. Fl-istess waqt qalu li jagħtu sirħan il-moħħ lill-familji li jkollhom lill-eżiż tagħhom f'idejn persuni mħarġa u kwalifikati.